Jien meta kont żgħar kont nisma' l-istorja ħafna minn dawn nies li jkunu politikament għatej, dawk fuq it-television joqogħdu jagħtu bejniethom fil-Parlament. U mbagħad imorru kafe kordina wara u jaqtaw il-kejk ekonomiku malti bejniethom għalihom ma' sħabhom. U dan l-episodju għalija għandu sfumaturi minn da, għalfiex isu mela qoddim il-kamera waqt li hemm din il-Parlament u qed jiffilmi għandna fuq it-TVM li aħna nopponu. Mbagħad meta niġu għall-kumitat fejn ħadd ma ħares kameras m'hemmx social media m'hemmx. Da huwa. Li ninsaqsi kemm minn dak li aħna naraw mill-politika Maltija huwa fil-fatt pantomima. Ħampoġilek mod ieħor. Imma respondi li dik, mbagħad poġġi ħampoġilek mod ieħor. Kemm ħadna benefiċċju minn għandha l-politiċi taż-żewġ naħat tal-Kamra fil-ħajja tagħna tal-lum. Jiġifieri li pajjiżna għandna xorti kbira dal-ġmiel ta' pajjiż li aħna għandna illi l-edukazzjoni tat-tfal tagħna b'xejn. Li t-tfal tagħna jmorru l-università u ma jħallsu xejn. Li ntuhom stipendju tal-li jmorru l-università. Li għandna sptar Mater Dei il-ġmil tiegħu tidħol fih u ma tħallax solt li hu solt. Laqqas l-Amerika m'għandha il-kapaċità li tagħmlu da. Li aħna llum xodien għajda bċertu xi saħjar noqgħod attendi, li aħna mur membri fl-Unjoni Ewropea. Maħniex qasbat ix-xejjer marrija. X'kont se tgħid mod meċ? Li ħadna pożizzjoni meta kellna nieħdu pożizzjoni fuq issues kbar bħal tal-Libja. Li aħna għandna il-politiċi tagħna għamlu xogħol tajjeb. Tweġiba, dawn frott, daw il-politiċi li inti qed tgħid li jmorru jiftemu bejniethom, inti tħokkli darin, nħokklu darek u dan affarijiet kollha. Mija ħasra. Ek qed nagħmlu servizz ħażin lil qasam tal-politika. Mhux int, imma min jagħmel dal-argu. Ovvjament jiena huwa f'xogħol li niskrutinizzahom. Imma aktar minn hekk il-klassi politika hija idiosinkratika. Le hemm uħud li għandhom. Mela għandha xi eċċezzjoni ħdej il-pija tal-pajjiżi, mela ma nafux qed jiġri l-Amerika u bejn ir-Repubblikani u d-Demokratiċi u għaddejjin u jagħtu bejn. Din hija parti mill-ħajja politika, m'hemm xejn. Ma tantx naċċetta li għax il-pajjiżi l-oħrajn jagħmlu hekk mela aħna le. Jiena u Malta reġu nixtieq inkun naf il-politika f'Malta kif issir. Issa. Ħanżidlek biċċa żgħira oħra. Nista' ninnega l-affarijiet li għad inti kienu utli. Ma tistax tinnegom għax huma veri. Da pajjiż li straordinarju. Mela għalfej qegħdin f'sitwazzjoni bħalissa fejn aktar ma jmur aktar in-nies qed jiġu diżillużi bil-politiċi. Ġifieri għamlu dan ix-xogħol kollu tajjeb. Però xi ħaġa ħażina qegħdin jagħmlu wkoll għax aktar ma jmur. Xi ħaġa ħażina ssir. Xi ħaġa ħażina saret fil-passat issir issa u teqpa' ssir il-qudiem għax kollox perfett jeżisti biss fis-sema. Tajjeb, jiġifieri żbalji jsiru u saru żbalji, sfortunatament, alright? Imma ma jħassarx mit-tajjeb kollu illi għandna napprezzaw u li huwa frott ta' ħidma li saret mill-politiċi bis-saħħa tal-politika biss, mhux bis-saħħa ta' xi bravu investitur li ġie minn barra li qal għamilnieh aħna għamluh ta' qabilna u ġabuna fejn qegħdin illum. Issa, però inti semmejt li daw il-politiċi jiġġieldu. Jien imdorri anki fil-qorti meta kont illum m'għadniex immur niddefendi l-kawżi l-qorti. Jekk tarana żewġ avukati, jien qed niddefendi naħa u li ieħor qed jiddefendi. Isna kelbu qattus quddiem l-imħallef. U mbagħad tispiċċa l-kawża u noħorġu u morna għand Kordina u ħadna kikra kafe. Jien anke dik qed qabbadni dubji kbar ġifieri. Ma xi ġifieri ikolli l-avukat tiegħi u mbagħad daħna naħma l-avukat tiegħek daħt jitkellmu bis-serjed ejja għax maħniex maturi biżejjed biex nifhmu li l-argument għandu jsir l-argument u għandu jsir bil-passjoni. L-argument la darba temmen fih. Imma ma jfissirx li tagħmlek għadu tan-naħa l-oħra. Mela tlaqna.